Għanimxie għal-naħal oħra tal-istudio tana fejn għanna l-kita t-tart li għapparti li huwa għarrej tal-provi huwa wkoll għallim u miegħu ħanitgħallmu naqra aħjar fuq l-ortografija, l-iżbali ortografiċi illi naraw lemmu law. Jiena fil-bidu bdejt ngħid li ssibhom ġieli anke fuq it-televiżjoni jinkiteb xi żball jemmu law, noqgħod attent li m'għandniex xi wieħed aħna. Kulħadd jiżbalja, kulħadd suġġett tal-iżball, però aktar ma nkunu mirquma f'dak li nagħmlu tirrifletti fuqna li aħna persuni aħjar u iktar ma inti tħobb is-sofistikazzjoni iktar tara li timxi lejn il-perfezzjoni wkoll. Biss x'inhi ortografija? Mela nibdew bid-definizzjoni ta' ortografija. Ortografija hija l-istudju ta' kif tikteb lingwa. Sewwa. Kull lingwa għandha l-ortografija tagħha, il-Malti għandha tagħha, l-Ingliż għandu tiegħu, lingwi l-oħra għandhom tagħhom ukoll. Iva. Issa biex nieħu spunt minn dak li qed inti fil-bidu tal-introduzzjoni. Kemm jista' jkun orajt il-perfezzjoni ma tiżisti mkien. Naqblu. Imma bħala x'andara, Jean-Claude, inti naħseb taf li rwol li għandkom kemm titu toqgħodu attenti kemm fil-mitkellem u anke kif ukoll fil-miktub. Issa fil-miktub għandek daqsxejn iktar vantaġġ għal istess tista' tiċċekkja minn qabel, jiġifieri. Jekk nieħdu għenħu lili. Jiena forsi m'iniex tajjeb fil-Franċiż jew fit-Taljan jew f'xi lingwa oħra. U għandi l-irwol li niċċekkja jekk din kelma hix miktuba tajba. U jekk ma nafx, ħammur insaqsi l-ħadd ieħor, jiġifieri xi kultant. Kull ma rridu nagħmlu jekk ma nafux nikdbu Malti korrett. Sforzaj. Illi ha, saqsi lil xi ħadd li taf jew saqsi lil xi awtorità, xi ħadd li huwa f'awtorità fuqek jew persuni li inti mitla tagħhom li jafu s-suġġett. Naħseb dak li sforzaj irid isir. Biex xi darba l-Malti narawh miktub kif suppost fuq ix-xandir, fuq il-gazzetti, madwarna f'tabelli. Li nsibuhom ukoll mhux ħażin bid-differenza tal-mitkellem illi mill-banda l-oħra, speċjalment qed nitkellmu fi programm bħala hawnhekk xandira diretta li kull sekonda ma tistax terġa' ġiba lura u jekk inti ħanuża l-kelma bżatt kelma ħażina, hemmhekk influwenzajt il-daqsnant nies b'mod ħażin. Jew bl-istess punt ukoll, fuq l-istess punt, jekk wieħed jibda juża kliem b'mod ħażin bil-Malti, jew inkella dejjem nisselfu kliem mill-Ingliż u tinsa l-kelma Maltija, ħad nidħlu fi drawwa illi nibdew npoġġu l-Malti fuq l-iskaffa u nibdew nirrikorru għal lingwi oħra li naraw aktar ta' spiss. Ekku. Illi f'kollox hija hekk. Però ħafna jgħidulek fejn jidħol il-miktub kit, ħafna jgħidulek imma jiena l-Malti nitgerfex. Għax fejn tidħol l-iktar li nisma' ħanejdlek jien, issa mbagħad nidħlu punt punt ħalli anke ħajallimna xi segreti kif wieħed dejjem ħajktiba u jkun qiegħed jiktiba tajba l-kelma. Lajn, l-akka u l-ħ kif tidħol bil-ħoss tal-ħ u tagħmilha mod ieħor. Il-qi jew il-qie jew il-je. Jew il-je. Meta għandi niktiba doppja jew singla. Jew singla, il-j, l-w, eċetera. U mbagħad għandek ukoll il-magħruf jew inqas magħruf aċċent. L-apostrofu x'idħol jew differenza bejn aċċent u apostrofu. U allura hemm dew kollu. Ngħaddi dal-ballun kollu senti l-moħħ wara ballun pinġut. Però da ballun tan-nar qed ngħaddilek. Biex fidejk tara mingħajr ma jisplodi kif għandek poġġieħ. Ġibtilkom xi żbalji li ltqajt magħhom. Waqt li nkun għaddej jiġifieri bir-rutina tiegħi tas-solt peress li jiena għallim nippreferi l-lezzjoni tal-ortografija l-iskola ma ngħallimx ir-regola u qisni nispjega xi ħaġa astratta li l-istudenti ma jirrelatawx magħha. Allura li nagħmel huwa li nieħu żball minn fuq xi programm tat-televiżjoni, minn xi tabella l-awl hemm xi billboard pereżempju, u wara li nispjega r-regola naraw fejn ħadd ieħor kien żbalja. Biex anka l-istudenti ma jħossuhomx li daw ma jistgħux jiżbaljaw. Mhux l-istudenti biss, anke għalina meta qed ngħid għalina nimpoġġi lili nnifsi mat-telespettaturi li nieħu pjaċir li tara tkun familjari diġà għal ċertu stampi jew sitwazzjonijiet. Nistgħu nibdew bl-ewwel stampa? Fidejk. Fil-stampa ta' l-erba' pjazzetz li qed naraw hemmhekk, di kienet forsi xi ħadd jista' jarafha dik. Di tal-Valletta 2018. Tal-Valletta 2018, fejn min għamila ħal iżball li il-kelma... Nistgħu nidħlu iktar fiha? Nistgħu nidħlu iktar fil... ħanara daqsxejn aħjar. Niżżumjaw. Niżżumjaw. Fejn min għamila l-kelma pjazzetz kitiba p j a doppja c e c.
Issa veru li l-kelma pjazza fis-singular tinkiteb doppja t. Sewa. Imma fil-plural, it-t tan-nofs waħda minnhom titmur lejn l-aħħar. Palmandek tazza. Palmandek tazza, tazzez. Bolla, bolol. Right, folla, folol, jew fossa, fossos, per eżempju. Sewa. Żball ieħor kemm il-darba nara ħanka minn studenti jew tfal ta' żgħira. Sejrin fuq il-fossos jgħidlek, ma fil-verità hija issa waħda u x'veru. Ekko. Issa dak. Għalfejn u x'veru ma' għalfejnek. Mela, għalfejn hemm se jekk jiena ma tantx taqt inkun tekniku biex ma ħawx. Imma saqsejtilek għaliex il-Malti għandna l-vantaġġ jiena ngħid ħdejn il-sien. Ieħor differenti għax huwa semitiku li għandek il-modelli. Fil-fatt. Allura jista' jkun loġiku, wieħed jista' jifhmu iktar. Mela, bħall-Ingliż. Ir-raġuni li ngħidu l-morfoloġika hija li għandek mudell. U l-mudell tiegħu huwa li jkollok konsonanti. Vokali, konsonanti, vokali u konsonanti. Per eżempju, bħalma semmejna fosos, bolol, tazzez. U bl-istess mod dak nestenduha mbagħad tal-kliem li huwa trid itwal bħal stalla, stalel. Pjazza, pjazzez. U bl-istess raġunar dak jaqa' taħt dak il-mudell morfoloġiku u niktbuha b'tzi waħda pjazzez f'dal-każ. Mela hemmhekk rajna l-ewwel u korreġejnieh. U hija ħasra li jintefqu l-eluf tal-flus u nagħmlu dawn l-iżbalji banali. Issa għandna l-iżball hemmhekk intejbu. Jiena għamiltilha ċirku għaliex m'hemmx fejn titfixkel hemmhekk. L-iżball hemmhekk qiegħed illi intejbu tittinkiteb doppja, ma tinkitibx doppja j, ma tittiġi bi waħda. U din hija daqsxejn. Però ħafna nies jgħidulek jiena tinħossha doppja imma intejbu. Nistgħu nispjegaw wara r-regola warajja fil-każ. Mela jekk tittikteb intejjeb jew nagħmluha fil-mamma ħalli ma nħawdux iktar nagħmlu iktar tqila, nagħmluha tejjeb. Sewwa biex vokali dgħajfa ġifieri l-j jew il-w tinkiteb doppja. Irid ikollok vokali qabel u vokali wara. Aha. Issa jekk tħarsu lejn l-istampa taraw illi veru għandek vokali qabel, imma m'għandekx vokali waraja. Għal daqstant meta jidħlu il-j jew il-w waħda minnhom trid taqa'. Fimna. Però mbagħad ma nistgħux inħawduha pereżempju ma' verbi li m'għandhomx il-j u l-w bħal jinaf kelmu. Sew. Hemmhekk id-doppja L tittidħol. Aha. Issa. Sballiħu, għara s-sebux. Għanek għanna, jammetti. Tajba? Jammetti li. Jammetti li taħħa jew ta' daqqa ta' sikkienet taħħa jew ta' li għandek ġenerazzjoniet illi taħħa emmin jipronunzja u oħrajn li. Jammetti li, miex tajba li. Jammetti tinkitebek, j a doppja m e doppja t i. Ek tinkitebek. Ek tinkitebek, li zbal jgħat fin-nofs emmek. U dan huwa żball daqsxejn brikkun inħobb insejjaħlu jiena x'inti tiġa aċċennajt għalija għall-kelma tagħha li tinkiteb tqa' għajn akka teżisti. Eżatt. Imma dik tfisser, pereżempju meta ngħidlek il-ktieb huwa tagħha. Imma hemmhekk f'dak il-kuntest irridu naqrawha ta' għaliex l-akka ma tiġix imlisna. Mela differenza bejn tagħha u ta' mhijiex kwistjoni biss ta' pronunzja. Hija kwistjoni wkoll ta' tifsir ukoll. Hemmhekk huwa għandek. Jekk nistgħu nibqgħu fuq ir-ritratt li konna ħalli nispjegaw. Hemmhekk ara għandek ta' lila biex nippruvaw nifirduha, dik l-akka inti qed li l-akka hija problematika. Ma jekk nirraġunawha għandek ta' lila. Issa il-verb ta' jinkiteb tqa' waħdu. U f'dal-każ minn kellu jikteb hemmhekk ridna nagħmluha tqa' akka. Dik lajn ma titħolx fin-nofs. Ma titħolx. Ma titħolx. Żejda. Żejda. Jammetti li ta' daqqa ta' sikkina. Issa dwar il-pronunzja mill-laqda tal-Malti naf li għandna f'moħħna li nġibu lil xi ħadd li jitkellem fuq dal-prinċipju tal-aħħa u tal-aħħom. Ekku. Li aħja ma nidħolx fuq jiena għax inkella nibda nitbaqbaq. Le ħanitlu f'ritratt ieħor. Ħanitlu f'ritratt. Li huwa aħmar ukoll rajtu qabel. Imma hawnhekk mill-programm tagħna stess. Hawnhekk kompli l-qawl. Issa, kelb li jimbaħ ma jikdimx. Kelb li jimbaħ ma jikdimx. Nebħa. Ekku. Il-problema. Jekk ħassaqsi, l-izbaħ nibdew minn hemm, l-izbaħ qiegħed fuq il-kelma jimbaħ. Issa veru, tismaħħa blemme ta' musmar. Però hemmhekk għandek kelma ta' nisel semitiku u tittibqa lejali dejjem lejn l-erq. Issa l-erq ta' dik il-kelma huwa n b x.
U jekk trid tikkonferma saqsi huwa x'għamel ilbieraħ, huwa? Nebaħ. Nebaħ, mhux mebaħ. Għal daqstant hemmhekk irid jibqa' fil-kelma. Mela tinbidel qatt. Ma tinbidel qatt. Mela jien b aħ jinbaħ. Ħana l-qub l-aħħar żball biex nikkoreġuh qabel ma mmorru għal telebeħ u naraw ftit grazzi għalik kit. Mela, toqodux toqodux qed nara sew jien toqodux fuq il-bankina. Issa hemmhekk vera tidħol lajn. Però l-kelma tittinkiteb fuq mudell fejn jidħlu lajn. Għana prova namela. Iva, għana mlu għafaċli, biex nkunu d-dorna kollox. Għana skola toħod li lezzjoni. Mallu għana mlu għafaċ 10 sekondi. 50 sekondi, mela saqsi huwa xamel il-bira, huwa għat. Sewa. Saqqat tinkiteb e, a, ajn, ad. Sewa. Meta jkollok lajn fin-nofs, jaqbillek is-sib model. U biex is-sib model jina nħobb nuża wieħed li għandu l-r, per eżempju, fin-nofs. Bħal sera. Bħal sera, proset, fibni mill-ewwel. Allura li tittamel tikkonjuga skont dik il-forma li għandek miktuba. Iva. Saħna hemmhekk għandna toqodux. Mela flok toqodux nagħmel sera u ngħid intom tisirqux. Mela għandek it-te, il-i, is-s, il-i, ir-r, il-qi, il-qux. Sewwa. Mela bl-istess mudell tisirqux l-r qiegħda fil-ħames post. Jiġifieri lajn ħadd idħol minn flok ir-r. Ekku. U meta inti għandek konsonanti vokali konsonanti, vokali, mbagħad hemm lajn, allura tista' tikteb l-istess mudell toqodux. Is-sigriet dak li hu fejn għandek lajn, timxi mar-r f'dal-każ, mela jekk toqodux għandek problema tinkitibx o għajn jew għajn o. Il-mudell ħajsolvilek il-problema kollha. Kit, żgur illi min jitgħallem minn taħt idejk qed jikteb Malti aħjar, issa sta għalina illi b'dawk is-sigrieti li tagħna kit għat-tard inkunu nistgħu nikdbu aħjar anka bejnietna imma fuq kollox meta inkunu qegħdin nikkomunikaw mhux biss fuq ix-xandir imma jew f'xi ittra uffiċjali jew xi ittra lil xi dipartiment. Ħalli dak li jkun jinnota illi isma' li qed tgħid jittieħed ukoll vera bis-serjetà. Grazzi ħafna ilek Kit.